L'insieme tal mistero, tal beno, tal spirito santo. Amen. E il pace macum. Hutilt aina bisnatu tislima nisrania l'hutna, l'isof Paolo, l'lohtu, Mary. Nitolbu l'hnina tal mulejt haddanom, ta' ahwalikienu, l'issa edin nigawdu d-dera tal mulej, ġustu ħanin. Fil-lura tal-Qudisa anke aħna nafdaw l-nanfusna l-ħnina ta' Alla, narfu ħtijietna u hekk nitħejjew biex niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lil komħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt il-mniet tiegħek tiegħi, tiegħek tiegħi bl-akbar tiegħek tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqatza Marija dejjem Verġni. L-anġu l-qaddisin kolla u l-komħuti biex titolbu għalija l-mulej għalla tana. Eħenna li nalla li jista kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajata dejjem. Nitolbu. Missieri inti rid li l-qaddej tiegħek l-Isqof Pawlu ikummoni bid-dinjità ta' isqof fost is-suċċessuri tal-Apostli fis-saċerdozju. Għamel li issa hu u oħtu Marija li għaddew għall-ħajja ta' dejjem jingħaqdu magħhom fix-xirka tagħhom għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalna u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Għal dejjem ta' dejjem. Għarri mil-ktib tal-profeta Izajja. Dan jgħid, sidi il-mulej. Għalhekk il-poplu tiegħi jaraf ismi, jaraf dakinhar li hu jien li kont ngħid hawn jien, kemm huma sbieħ fuq il-muntanji riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid l-Sjon. Alla tiegħek isaltan, isma' ħalajta. L-assisa tiegħek ollew leħenhom, il-kol flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw bajnejhom lill-mulej riġa' lura f'Sion. Intom, herbwiet ta' Ġerusalemm, għajtu l-kol bil-ferħ għax farraġ il-mulej lill-poplu tiegħu, feda lill-Ġerusalemm. Kixef il-mulej id-driħ tiegħu qaddis u ddim il-ġnus kollha u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. As-salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej għaraf is-salvazzjoni tiegħu. Għandu lill-mulej għanja ġdida. Għax hemm il-ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġbitlu rebħa l-eminija tiegħu u d-driħ imqaddes tiegħu. Araf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien.
L-art kolla minn tarf għal-ieħor rati salvazzjoni ta' Alla tana. Għajtu bil-ferħ l-mulej fl-art kolla. Infesċu fil-ena, ifirħu u għannu. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk, f'omok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tistqar f'omok Ġesu u l-mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti ssalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu ġustizzja u jistqar b'xufteħ biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid: kull min jemmen fih ma jintilifx, ma hemmx għażla bejn Ludi u Grik, u s-sit ta' kulħadd u għani ma dak kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Imma kif jistgħu jsejħu lil dak li ma jemnux fih? Kif jistgħu jemnu f'dak li ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx? Kif jistgħu jxandrulhom jekk ma jkunux mibgħuta bħalma hemm miktub? Kemm huma żbieħ riġlejn dawk li ħabru l-ġid iżda mhux kulħadd għad għall-kelma tal-Evanġelju. Iżda hija ħabbar. Mulej, min hemmhekk il-kelma li sema minn għandna? Il-fidi mela tiġi mis-smih u smih mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Imma ngħid jien, jaqgħu ma semgħux? Żgur li semgħu. L-Iskrittura tgħid li ħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom laħqet truf id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Alleluia, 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 alleluia. Ifirħu, għax għandkom isimkom miktub f'ismewiet, jgħid il-mulej, alleluia. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tixbaħ ukoll is-saltna tas-smewwiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fija jinġabar minn kollox. Meta timtela itellgħu għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda, jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja, l-anġli joħorġu jifirdu l-ħżina mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżis ta' snin. Kollu fimtuh dan, iva qalulu. U qalilhom: għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna tas-smewwiet jixbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu
joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesù temm dawn il-paraboli, telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna tas-smewwiet jixbaħ li wieħed sit li mill-ħażna tieħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Aħna winselmu tislima nisranija mimlija fidi u tama. Aħna nagħmlu dan l-att ta' mħabba. Niftakru fl-isqof Pawlu bħala dak id-dixxiplu il-kittieb għaref għallim li sar tassew dixxiplu tas-saltna tas-smewwiet. Fil-vokazzjoni tiegħu Franġiskana Kapuċċina baqa' iben omm Ġesù. U meta l-mulej se jaħlu biex ikun isqof u suċċessur tal-Apostlu, għażel bħala motto il-kliem immexxija minn l-omm ta' Ġesù, minn Marija. Il-kelma ta' Marija li l-inna tajdinna fuq bina Ġesù għamlu dak li jgħidilkom hu. U bil-kliem tagħha fit-tieġ ta' Kana tirrifletti il-kelma li l-Missier jgħid fuq l-għaxqa tiegħu, fuq l-iben. Dan u ibni l-Ażiż isimgħu lilu. Il-kelma u l-parir ta' Marija jirriflettu il-kelma ħerqana tal-Missier tagħna li hu fis-smewwiet. U Pawlu, dixxiplu tas-saltna tas-smewwiet, fiċ-ċirkustanzi kollha ta' ħajtu, kemm bħala Patri Kapuċċina u Malta, provinċjal għal iżjed minn darba, imbagħad isqof, ħareġ mill-ħażna tal-imħabba ta' qalbu il-ġdid u l-qadim. Il-qadim fi riflest tal-lealtà tiegħu lejn it-tagħlim, it-tradizzjoni tal-Knisja, il-ħerq apostolika li kien ixed l-isem li nata fil-Mahmudija. Pawlu, l-Apostlu missierna, l-Apostlu missjonarju. Immanke l-ġdid u li taħajtu biex il-ħolma li garissa tkun dioċesi seħħ u li fidejn l-aħwa Franġiskani Kapuċċini tikber f'komunità ta' fidi ta' tama u ta' mħabba, kienet ukoll l-avventura ta' ħajtu, l-imħabba ta' ħajtu. Ma seħħitx fih waħdu, kien bniedem li bil-mansuetudni tiegħu, bil-kelma meqjusa tiegħu, kien jaf ukoll jentużmażma lil-ħaddieħor biex ikunu wkoll bħalu dixxipli tal-mulej. Illum inselmu wkoll lil-oħtu li ħadet sibu u li ħaħsiba. Il-mulej sejħilhom fiftit jiem minn xulxin. Il-misteru tal-ħnina tal-mulej inħarsu leħ u nadurawh. Biex nifmuħ irridu l-ewwel niltaqgħu miegħu wiċċ imwiċċ. U dakinhar ma niltaqgħu mal-mulej wiċċ imwiċċ flimkien maħutna l-isqof Pawlu u oħtu Marija. Verament ma jkunx importana il-għaliex. Imma jkollna xorti niltaqgħu mal-imħabba, mal-ħniena. Ma t-tanija ħelwa ta' min iħobna tassew.
il-liturġija li għadna kem rajna, il-kelma ta' Alla, tfakkarna kem u mażbieħi r-riġlejn ta' minni xandar l-aħbar it-tajba, li Alla u għamħabba, li aħna msejħin biex inħobbu li l-xurxin. Dan Alla li qal ħajiddi d-dawl mid-dlam, dak u li jidda fi qlubna. U din il-kelma nistgħu ngħidwa wkoll fuq dawn ħutna. Il-mulej li fid-dlam tal-ħajja, fit-turufnamenti, fid-batija, fil-mart, jiddi bid-dawl tiegħu tal-imħabba u tal-ħniena, jiddi wkoll fi qlubna. U jagħtina d-dawl tal-arfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Ejjew nitolbu aħna li għandna dan it-teżor f'ġarar tal-fuħar li ma tidirx fina il-qawwa firħa tagħna imma permezz tagħna il-qawwa tal-mulej. Nistgħu ngħidu li dan il-kliem jgħod tajjeb għall-isqof ħuna Pawlu u anke għall-oħtu Marija. Il-mulej jaf id-dawwal id-dlamijiet tal-qlub tagħna u jagħmel mid-djufija tagħna mezz għall-glorja tiegħu. Aħna nafdaw lil-ħutna għall-ħnina tal-mulej illum inġeddu l-fidi tagħna fil-qawmien għall-ħajja. Nemmen fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Miġburin bħala komunità li temmen u fiduċjużi fil-ħnina u l-imħabba tiegħek induru lejk u Alla missier qaddis tagħna. Inbagħat li l-ibnek il-waħdini biex ikun il-missjonarju tiegħek bl-interċessjoni ta' Marija omm il-Knisja u tal-Qiddis il-Fqajjar Franġisku irresqu qudiemek dawn it-talbiet tagħna. Missier qaddis, inti lqajt lill-ibnek Sidna Ġesu Kristu fis-sema u hemm igglorifikajtu bħala l-mulej tal-ħolqien kollu. Kompli issa glorifika l-Knisja mqazza tiegħek fuq l-art billan li hija tkompli twetta l-missjoni li Kristu għafdala fidejha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Alla tagħna u s-sejt il-ħajja, flok irroddu l ħartajt l-Knisja tiegħek il-Ministeru taħuna Mons Pawlu Darmanin, bħala saċerdot, reliġjuż, Franġiskan u isqof, u talbuk biex tagħti lilu l-Aziz oħtu Mary il-ħlas tal-ħajja ta' dejjem ta' dak kollu li wettqu għadhom miegħek mal-qaddisin kollha fis-saltna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier tagħna l-koll, nitolbu għall-missjonarji kollha mifruxa mad-dinja. Żommhom dejjem taħt il-ħarsin tiegħek. Għatihom il-qawwa u l-kuraġġ li jeħtieġu u għamel il-Knisja tiegħek
tisma tistana b'dak li jkun lesti li ħallu kollox biex ixandru il-bxara tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, tana l-koll. Nitolbuk għal-missjonari kolla li għadhom jaħdmu bla-eda, l-ġenituri eżis tagħhom, l-benefatturi kolla, li fil-ġenerozita ma jifqux joffru kull appoġġ spiritwali u materjali. Għatihom int kull għajnuna meħtieġa, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Alla, għajn ta' kull faraġ, kun int ta' faraġ għalina l-koll f'dan il-mument ta' diqa uniket, speċjalment għall-eżiz familjari, Raba, Ħbib u l-aħwa Kapuċċini li qed iħossu l-firda li ġġib magħha l-mewt. Saħħaħ fina l-fidi u t-tama fil-ħajja ta' dejjem, nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Missier. Nitolbuk għal-ħutna mejtin kolla. Ilqa fiħdanek ir-ruħ għaziza tal-missjonarji kolla mejtin, tal-ġenituri tagħhom u tal-benefatturi tagħna li matul ħajjithom kienu ġenerużi flottijiet tagħhom b'rizq it-tixrid ta' saltnatek fuq l-art. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk missier dawn it-talbiet tagħna. Bl-intercessjoni ta' Omna Marija u ta' San Franġisk. Għajna sabiex inwet u l-mandat missjonarju li jibnek ħallinna għal-glorja tijak u għal-salvazzjoni tal-bnedmin bi Kristu Sidna. Thank you.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej is-sagrifiċċju li sejn innofrulek għall-qaddej tiegħek l-isqof Pawlu u għall-oħtu Marija. Kif lilu f'din id-dinja u lejtu għad-dinjità ta' isqof u lila seħibta fil-familja tiegħek fil-Mamudija, hekk ukoll issa taqgħodhom max-xirka tal-qaddisin tiegħek fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xiraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Bis-seta' tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu, għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab nejn issawwarna, u meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmin glorjus ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk fl-imkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifhir tal-ħoliqin kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluh ix-xemm sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kont tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek. Biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi-kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxuf il-lejli fih ingħata għalina ħalħobs radlek il-ħajr bierek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu ukulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li ingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi redlek il-ħajr bierek ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni imiġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minn offerta li tibqa' għaldejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Veġ nimqatshom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk u Santa Chiara, l-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tulmixxa tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, li qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. L-isfijiet kollha li qegħdin jikkonċelebraw miegħi, l-isfijiet u l-Ministri kollha u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-talb u t-tieba u x-xewqat ta' din il-familja li inti qed tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-uridek kollha kull fejn ninsabu u waqgħadna miegħek il-koll. Ħenna l-ħut namejtin għal daw koll ftakar fil-qaddej tiegħek l-isqof Pawlu waħtu Marija li l-lum oġbok issejħilhom għal-għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bilma modija mitu fibnek u bħalibnek, hekk ukoll fibnek u bħalibnek jirxu xtaw għall-ħajja. Meta Kristu iqajjem lill-mejtejn fil-ġisem mill-art u jbiddel il-ġisem imsejken tagħna fil-ġisem glorjuż tiegħu. Ħenna l-ħut namejtejn għal daw koll li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, ifallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ebda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, l-addaħalnix fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħaris lejn dnubietna, iżda ħaris lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li l-xurxin.
Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li tidħol ta' tis-saqab tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox inti ħtart lill-isqof Pawlu bħala ambaxxatur ta' Kristu fuq l-art u lill-Oħtu Marija għanejta bis-sagramenti tiegħek. Naddafhom minn kull teba taħtija bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnilek u qiegħdhom fis-sema ma' ibnek Ġesu Kristu sidna li miegħek jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Hu tieżiż tansara li aħna nagħmlu dmirna lejn dan huna l-isqof Pawlu u lejn Oħtu Marija li ħallewna. Qudiem Alla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex il dan il-ġisem dajjef ta' ħutna li aħna sejrin inrodduhom lill-art jerġa' jqajjuhom qawwinu sħaħ skont post il-qaddisin tas-sema u jdaħħal li ruhom filena tal-maħturin tiegħu. Ħajħenna lihom fjum il-ħaq, jifdihom il-jasar tal-mewt u jaħfrilhom ħtijiethom kollha. Jerġgħu issa jitħabbu mal-Missier u jerfaħħhom fuq spallejh ir-rajt tajjeb. Ħajnaqdu mal-irwieħ qaddisa li qegħdin madwar is-Sultan ta' dejjem biex jistudqhom sehem mal-qaddisin u jitennew fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla għejnuhom, anġli tal-mulej għejjew il-qowhom, ħudu magħkom li ruhom, wasluhom quddiem Alla l-għoli. Ħajlqakom Kristu li sejħilkom għal-warajh, ħajqedukom l-anġli fiħdam Abraham, ħudu magħkom li ruhom, wasluhom quddiem Alla l-għoli. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem u d-daw ta' dejjem jiddililom, wasluhom quddiem Alla l-għoli.
Missier l'aktar ħani nirrikmandaw lek l-irwieħ ta' ħuna l-Isqof Pawlu u Oħtu Marija. Aħna natama qawwija li huma bħal dawk kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu qatt jerġgħu jqumu għall-ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna rodulek ħajr għall-ġid kollu li inti fawwart fuq dawn il-qaddiet tiegħek matul ħajjithom bħala sinjal għalina tat-tieba tiegħek u tax-xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek qatt iwieden għat-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għall-qaddejja tiegħek. Għamel li aħna wkoll li għadna hawn infarġu li xurxin bi kliem ta' fidi sa mal-kol flimkien niltoqgħu ma' Kristu u hekk inkunu għal dejjem miegħek u bad hawn ħutna bi Kristu sidna. The condolences of His Holiness Francis at the death of the Most Reverend Paul Damanin, Bishop Emeritus of the Diocese. Message to the Most Reverend George Mutaka, Bishop of Arisa, now represented by Most Reverend Joseph Alessandro, Emeritus Bishops of Arisa present here. His Holiness Pope Francis was saddened to learn of the death of Bishop Emeritus Paul Damanin, and he sends prayerful condolences to you, the clergy, religious, and lay faithful of the diocese, and to his conference among the Capuchin friars in commending the late bishop's soul to the merciful love of Christ, the Good Shepherd. His Holiness joins you in recalling with gratitude his years of ministry to the church in Garissa, his unwavering commitment to fostering social justice, and his example of pastoral service marked by humility and kindness. To all who mourn Bishop Damanin's loss in the sure hope of the resurrection, the Holy Father cordially impart his blessing as a pledge of peace and consolation in the Lord. Message signed by Cardinal Secretary of State, His Eminence Pietro Parolin. The condolences from the Dicastery of Evangelization. With deep sadness, the Dicastery for Evangelization has learned of the death of the Most Reverend Paul Damanin, Bishop Emeritus of the Diocese of Garissa, Kenya. In the name of this missionary dicastery, we express our heartfelt condolences to the Christian community and the Order of Capuchin Friars Minor in Malta, and to Bishop Damanin's family. We send assurances of our communion in prayer for the eternal repose of the soul of this dedicated pastor. We pray through the intercession of our Blessed Mother Mary, Most Holy, that Bishop Paul Damanin may receive the reward that God has reserved
for his good and faithful servants. Signed by Cardinal Luis Antonio Dacklet. Ħut il-qaddis Wistin kien qal kif insejħu mejtin il-dawk li jgħixu għaldejjem fil-qalb tagħna. Ħuna l-Isqof Pawlu u Waħtu Meri jibqgħu jgħixu għaldejjem fina u fil-qalb tagħna jekk aħna ninkarnaw il-virtujiet li jgħixu huma. Ħuna Pawlu jibqa' xempju għalina l-koll ta' umiltà kbira. Ta' prudenza, ta' disponibilità sal-aħħar u ta' ħajja ċċentrata fuq Kristu Ġesu Sidna. U għalhekk, f'isem il-provinċja tal-Aħwa Kapuċċini f'Malta u l-familjari ta' ħuna Monsinjur Paul Darmanin, nixtieq nirringrazzja Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna li presjeda di l-Ewkaristija. Rattaħaj lill-Alla għad-don ta' dawn ħutna u b'suffraġju għad-ruħum. Ringrazzja wkoll l-Eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech tal-preżenza tiegħu fostna f'dal moment ta' diqa. U grazzi wkoll l-Nunzju Apostoliku l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Savio Hontai Fai u l-Monsinjur Denis Kurupaseri li qiegħed jakkumpanjah. Grazzi wkoll mill-qalb l-isfijiet preżenti fosto. Lill-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joe Gallia Kurmi, lill-Isqof Monsinjur Joe Alessandro Kapuċċin, Isqof Emeritu ta' Garissa fil-Kenja, li ħadem tant qrib Monsinjur Paul Darmanin għal ħafna snin. U grazzi wkoll lill-Isqof Monsinjur George Frendo tal-preżenza tiegħu. Grazzi wkoll lill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti l-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia u l-persuni distinti preżenti. Minn qalbi wkoll nirringrazzja u napprezza lill-Arċiprita dil-Parroċċa Father Roderick Camilleri tal-kooperazzjoni sħiħa tiegħu biex organizzajna flimkien di l-Ewkaristija ek sabiħa. Grazzi li l-presbiteri kollha reliġjużi hawn preżenti li joġobkom tinaqdu magħna. Grazzi mill-qalb li l-kor li animana fit-talb u l-kull min ta' xi servizz liturġiku waqt din l-Ewkaristija. Nirringrazzja wkoll il-Dr. George Grech u lill-Dr. Tonio Piscopo tal-attenzjoni medika li taw l-Isqof Pawlu matul il-ħajja tiegħu. Grazzi lilkom il-koll li naqattu magħna din l-Ewkaristija. By way of concluding, I would like to greet all the people in Kenya who are following us online, especially our brother Monsignor George Mutaka, Bishop of Garissa, Kenya, who wanted to be with us but could not make it. Asante Nisana, Mungu awabariki ninyinyote. Amina. Hai waslukom l-anġli fis-sema, hai l-okom emmek il-martri, u jdaħlukom fil-belt qaddisa ta' Ġerusalem. Tilqakom il-qtajja tal-anġli, hai kolkom il-mistrieħ ta' dejjem ma Lazru li kien fqir. Għax il-mulej Ġesu qal, jienu l-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut, ikollu l-ħajja, u kull min jgħixu jemmen fija, dan ma jmut qatt. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliema.